Matul is-sena li għaddiet, id-deficit f'pajjiżna naqas b'aktar minn 332 miljun euro. Dan ifisser li d-deficit f'pajjiżna sal-aħħar tas-sena l-oħra kien ta' 900 miljun euro. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Minn din l-istatistika ħareġ li s-sena l-oħra id-dħul rikurrenti tal-Gvern kien jaqbeż il-5 biljun 845 miljun euro. Din tfisser żieda ta' 432 miljun euro meta mqabbel ma' sena qabel. L-akbar żieda fit-dħul rikurrenti kienet ġejja mit-taxxa dħul, hekk kif mill-income tax il-Gvern daħħal aktar minn 2 biljuni u 140 miljun euro. Mid-dħul miħlas tal-bolla, il-Gvern daħħal aktar minn miljun u 300 miljun euro. Dawn iċ-ċifri ġew irreġistrati hekk kif pajjiżna irreġistra l-inqas rata qatt fl-istorja tiegħu waqt li kien hemm żieda fl-att ta' ħaddiema. In-nefqa rikurrenti matul is-sena l-oħra ammontat għal aktar minn 6 biljun u 745 miljun euro. Dan ifisser li n-nefqa rikurrenti f'sena żdiedet bi kważi 100 miljun euro. L-akbar kontributur għan-nefqa rikurrenti kienu il-benefiċċji tas-sigurtà soċjali li ammontaw għal aktar minn 81 miljun euro. Dan fil-waqt li kien hemm l-investiment massiġġ sabiex il-prezzijiet tal-enerġija fi żmien ta' kriżi internazzjonali bla preċedent jibqgħu stabbli għal familji u negozji Maltin u Għawċin.